Fis-sessjoni tal-Kumitat tal-Kamra biex jiġi approvat Alexander De Marco bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ipprova jagħmel minn kollox biex jiżvija fuq il-qagħda finanzjara tal-pajjiż. Bl-istess attitudni negattiva li snin ilu uża l-eks Ministru Austin Gatt, Delija ipprova jitfa' lil De Marco f'dawn l-ikraħ dan għax meta mistoqsi fuq kif żviluppat il-qagħda finanzjara tal-pajjiż, De Marco beda l-analisi tiegħu mill-2013. Inti ġejt mistoqsi. Kif tiddeskrivi il-qagħda finanzjarja f'pajjiżna? Qegħdin fis-sena 2025. Tajjeb. Jien kont qed nippretendi li tgħidli xi ħaġa fuq is-sena 2025, fuq is-sena 24, fuq is-sena 23, fuq is-sena 26, fuq 27 li ġejjin. Imma inti għażilt sena partikolari. Qisu moħħok jagħmellek differenza mit-2013 lura u mit-2013 il-qudiem. Jista' jkun hekk? Għal dan, Delija ipprova jimplika li De Marco qed jażel din id-data għal raġunijiet partiġjani u li f'moħħu hemm differenza bejn qabel u wara l-2013 iżda l-ekonomista ta' esperjenza kien pront indika li ovvju li wieħed jibda mill-2013 għax dakinhar kien il-punt fl-istorja bl-olarata ta' dejn nazzjonali. F'indikazzjoni ċara ta' nuqqas tarfin u kompetenza fis-suġġett, Delija ipprova jiġħad li l-pis tad-dejn nazzjonali naqas mill-2013 il hawn waqt li sostna li l-prodott gross domestiku jew il-ġid nazzjonali mhux miżura tajba biex tkejjel id-dejn. B'hekk dak li qed jippretendi li jkun Ministru għall-Finanza Gvern alternattiv mar saħansitra kontra kejl adottat fl-liġijiet Ewropej u internazzjonali u l-konsegwenza jekk dan ma jintużax huma sanzjonijiet finanzjarji għal pajjiżna u saħansitra ċaħda ta' fondi Ewropej. Bis-soltu populiżmu tiegħu Delija ipprova iddawwar kollox fuq il-ħaddiema barranin, ipprova jikkonvinċi lil De Marco li biex id-dejn nazzjonali jibqa' sostenibbli iridu jiġu aktar barranin. Bil-kontratt hekk, De Marco qallu li fil-verità li qed jiġri u titjib fil-produttività u żieda fin-negozji kif ukoll pagi aħjar. Dan kollu qed iwassal għal iżjed sostenibilità. Hawn rrefera għal rapporti ta' istituzzjonijiet barranin bħal Fond Monetarju Internazzjonali IMF u l-Kummissjoni Ewropea li kollha indikaw li l-ekonomija tagħna se tkompli tikber u l-pejs tad-dejn nazzjonali se jkompli jonqos. De Marco sostna li fir-realtà u importanti kemm ikollok risorsi biex takkomoda l-bżonnijiet tan-nies u mhux xi numru partikolari ta' popolazzjoni. Minkejja l-attitudni negattiva tiegħu matul din is-sessjoni tat-tnejn u l-fatt li derċar li ma jaqbilx mal-femiet progressiv tal-Gvernatur il-ġdid tal-Bank Ċentrali, Delija spiċċa ivvota favur il-ħatra tiegħu f'din il-kariga. Sorsi mid-Dar Ċentrali konfermaw li Delija ingħata ordni diretta minn dawk li jiġbdu l-ispak fl-oppożizzjoni li ma rridux li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jaqa' fl-iżball li kien sar fi żmien Gonzi Pien meta attakka lil dan l-istess ekonomista ta' esperjenza. Dakinhar l-allegazzjonijiet infondati kontra De Marco minn Austin Gatt kienu spiċċaw miċħuda minn investigazzjonijiet indipendenti u l-Ministru Nazzjonalista kellu jitlob skuża pubblikament. Bil-kontratt hekk, Delija xtaq li bħal populisti barranin tal-lemin estrem il-Partit Nazzjonalista joħroġ kontra it-tmexxija tal-Bank Ċentrali.